Fis-sajf li għadu kif intemm, il-Gżejjer Maltin gawdew minn medja ta' 325 siegħa xemx kull xahar, filwaqt l-esperjenzaw temperaturi li jvarjaw bejn dik minima ta' 18.5 grad Celsius u dik massima ta' 39.6 gradi Celsius. L-istaġun beda fuq nota taħraq b'Ġunju li għadda jinżel fir-rekords bħala l-aktar Ġunju sħun li esperjenzat Malta sa mill-1923. L-ogħla temperatura tas-sajf intlaħqet kmieni fl-istaġun, meta l-Merkurju qarreb l-40 grad Celsius f'nofs mewġa ta' sħana li laqtet l-Gżejjer bejn it-8 u l-10 ta' Lulju. Filwaqt li ħafna rħew lejn il-bajjiet sabiex jiffriskaw, it-temperaturi medji tal-baħar kienu ogħla minn norma klimatika għal kull xahar tas-sajf tul l-istaġun. L-ogħla temperatura medja tal-wix tal-baħar intlaħqet f'Awwissu u kienet dik ta' 27.3 gradi Celsius. Ix-xahar ta' Settembru mbagħad beda bir-ragħad u s-sajjetti. Fl-ewwel 11 jum tax-xahar fil-fatt ġew irrappurtati 5 maltempati bir-ragħad u s-sajjetti. Dan sabiex wieħed jiftakar li l-ħarifa kienet tinsab wara l-bieb. L-akbar ammont ta' xita kemm għax-xahar ta' Settembru u kemm għall-istaġun tkejlet fl-10 jum tax-xahar. Tul l-istaġun tas-sajf niżel total ta' 31.7 millimetri ta' xita. L-10 ta' Settembru kien ukoll l-aktar jum mudlam ta' Settembru u tas-sajf biex xemx toħroġ biss għal ftit minuti. Min-naħa l-oħra l-aktar jiem imdawlin tas-sajf kienu 18 u 19 ta' Awwissu, b'kull waħda minn dawn il-ġranet tgawdi ftit iktar minn 13 il-siegħa xemx. Issa nistennew u naraw x'għandhom l-estalina l-istaġuni tal-ħarifa u tax-xitwa.